f'pajjiżna kull ma il-problema tal obeżità edha dejjem tikber. 36% tal-popolazzjoni Maltija għandha piż fil-waqt li 22% minn dawn huma obezi. Sitwazzjoni inkwetanti ħafna hija dik li l-obezità fit-tfal Maltin hija waħda fost l-iktar fil fl-Ewropa. Dan ir-riżulta meta fis-sena 2010 sar studium sejja Health Behavior in School Children li jindika li problema ta' piż fost l-adolosċenti ta' bejn il-11 u l-15 il-sena. Dan starru l-Ministru tas Saha fri Farruġa waqt laqa publika bħala parti mill kampanja ta' prevenzjoni u promozzjoni kontra l-obezita. Waqt il-laqa t'asmu diversi fuljeti fuq kif ujħet jistajiex ħajja aktar b billi jamen l-ezerċizju u jikontrolla l-porzjon tal-ikel. Peress li l-ħajja s-sarita aktar maġla u jħet għandu tendenza li jikolli kell izjiet ta' malajr. Għal-daqstant il-Ministru Farruġa stqar li l-kampanja tiffoka fuq il-prevenzjoni ta' mart, u jħet ikun aktar konxju ta' xikol pala parti minn dita bilanċjata, kem fid-dar kif kol barra. Gottfried Farruġa għallif kollaborazzjoni ma' l-Konsilli Lokali il-Gvern għet min minn kollox biex kem jista jkun fost il-poplu malti. li konna dak il-plat li miex bisikollu miżura li hija proporzjonata, imma wkoll ukoll dik il-kwalità ta' ikel ibbażat iktar fuq ħaxix u anke iktar frott biex bekk jinkunu ktar konxi li ċertu ikkel jista' jagħmel l lill-ġisem. U jista' jagħmel ħsara ġisem ma jista' jġib iktar marda ta' zokkor jew anke ukoll tal-pressjoni. Il-gvern qed jaħdem biex mineta qed il l-bniedem jibda sib l-akbar investiment li għandu f'ħajtu li hija Il-Ministru Farrugia qal li bħalissa qed issir kampanja fl-iskejjel biex tkabbar kuxjenza fost it-tfal dwar l-importanza ta' kolazzjon bdin u tajjeb għal saħħithom. Il-Ministru Farrugia ħabbar li l-ġimgħa ddieħla ser tkun qed tiġi organizzata fanran fl-imtarfa bħala parti minn din il-kampanja.